Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura proġett ieħor fin-naħa t'isfel ta' Malta. Din id-darba dak tal-bandli ta' Ħażabbar biex xogħol fuq ilu għaddej għal dawn l-aħħar sena u xarejn u sar b'investiment ta' €470,000. Il-Prim Ministru stqar li dawn il-proġetti huma postijiet li jagħtu żvok għal familji fejn jiddevertu mingħajr spejjeż. Żied li proġetti bħal dawn jagħtu wkoll kumpens ambjentali tal-madwar. Dan il-bandli modern issa jinsab mammar b'amara ġdida, tagħmir b'sistema ta' CCTV cameras u xogħol ta' pavementar. Is-Sindku ta' Ħażabbar Mark Vella Bonici qal li dan il-proġett ilu snin fil-ħsieb u sa fl-aħħar il-komunità ta' Ħażabbar se tibda tgawdi minnu. Dan il-proġett kien importanti ħafna għal Ħażabbar, kien hawn nuqqas kbir ta' post ta' rekreazzjoni għat-tfal. U grazzi għal dal-proġett aħna rajna kif ħandaħlu rekreazzjoni mhux biss għat-tfal, però anke għall-familji, għall-anzjani, u rajna kif ħloqna area għall-familja kollha biex jistgħu jiġu għandna l-picnic area, għandna l-equipment biex ikun jistgħu jiġu bħala familja sħiħa hawnhekk ġolwa l-qalba ta' Ħażabbar. Intant is-Sindku ta' Ħażabbar ħabbar li fi ftit tal-ġimgħat oħra se tlesta l-bandli fiż-żona tal-Housing Estate qed jinbnew bankini ġodda fit-triq li tagħti għal Whitty Line filwaqt li titwaħħlu aktar kameras tas-sigurtà madwar il-lokalità biex tiżdied is-sigurtà.